Taf nishtiq najdru minn minn jarana san. Biex jekkant kom mistoqsie, jow tishtiqu taraw xie risposti mill-li għamilna jitħu fuq ekodjar.com u anka fuq il-Facebook page ekodjar. Taf xiex? Xiex. Nara da drabbek, ta' lajn bordara kollu ħaxix tal-bahar. Drab. Eh? Trappa liħ la. Eh, ma di kultu ta' diħar. Xieħlu, sorry, etna di fuq tijak. Right, right. Insomma, etna radawek, jifakkarni fi żmien is-sajf, fi żmien il-barbecues. Jiena, da' kemm is-nisa. Għattar ma' barbecues bi? Għet niprofa nara il-fejn qed immur bħala barbecue. Tippermettili? Ej. Grazzi. Għawis, għawis, shapes, prezzijiet, staqsijiet. John, għawden. Hemm dal-ġuvni illi qed jistaqsina dwar liema barbecue għandu jażel u għandu bżonn lajnuna. X'i differenzi jgħu fis-suq? Mela, sewa dan bħalma tgħid, fis-suq hawn għażla kbira ta' barbecues fejn tista' tagħżel. Ovvjament, tibda mill-barbecue tradizzjonali. Da? Dakku, meta tnejdu barbecue tradizzjonali li inti qatt tieħu pjaċir is-sajjer, qed tifhem u qatt mal pjaċir. Ġifieri dritt biex niftieħu. Ekku. Issa bħal daw ikun hawn minnhom bħal da tal-gas tal-każu x'hekk tista' hemm taċ-charcoal u hemm ukoll tal-elettriku. Tal-elettriku wkoll. Tal-elettriku għal fejn hemm minnhom tal-elettriku. Mela, hemm minnhom tal-elettriku li jiġi dan dan jien. Min ikun naqra bħal speċi ikollu filament. Eżattament bil-filament, u min ikun naqra estrit bħal min joqgħod isfel. Ġo appartament. Xi gallerija. Nisfu, jew għal xi gallerija żgħira, nħabba ċertu huma irwejjaħ. Ma joħroġ dak id-duħħan eżaġerat. Eżattament. Eżattament. All right, barbecue tradizzjonali nafuħ. Sewwa. Għax huwa ċatt, eċetera. Ma dan jinteressani, tont, għaliex. Dak huwa l-barbecue tont, kif sewwa tgħid inti. Jaħdem żewġ sistemi għandek. U x'għajdulu dak? Kettle barbecue. Dak jgħidulu l-kettle barbecue għax ġejt għat-tont. Jaħdem żewġ sistemi ta' direct u indirect cooking, ġifieri. Meta ngħidu direct naħseb bħat tradizzjonali. Eżatt, bħal-barbecue normali. Barbecue b'tu minn ħwa. Ekku, ekku, ekku. Mbagħad għandek dak li jgħidulu indirect cooking. Ġifieri indirect cooking, inti għandek forma tal-embut ġol barbecue li jiġi dan. Ovvjament jekk ħajkun hekk bħalma qed inti dak jiġi id-direct cooking. Ġifieri hawnhekk ftaħtlu l-fjamma u għandek il-fjamma diretta. Issa, jekk inti ħaddawallu il-fennil dak ngħidulu l-embut, jekk inti għalaqtlu s-sistema tal-fjamma diretta. U sħana ħatkun qed turma d-dawra u d-dur miegħha. Eżattament. U x'tibdel mill-barbecue? Mela li tibdel mill-barbecue li inti m'għandekx għalfejn toqgħod issajjar u taqleb l-ikel u l-affarijiet. Inti poġġejt l-ikel hawnhekk talaq il-barbecue. Ittieħ il-ħin naħseb uġed. Ovvjament, tikkalkula l-ħin. Ma tużax il-fjamma l-kbira, għax inti għandek żewġ fjammi, tuża l-fjamma żgħira u inti ħallejt li kell qed isir bil-mod. Meta tnejdu tiħrin ġifieri titherba sijat u xejn. Għandek ittieħerba sijat, ovvjament. U inti m'għandekx għal fejn toqgħod iddawwar u xejn. U laħmijiet kbar. Laħmijiet li trid għandek bħal sperribs, tfa' biċċa laħam kbira, saħan sitra anke tista' tidfa' xi dix xaġin, patata l-forn, anke kejk. Anke kejk. Anke kejk tista' taħmi ġo fih. Interessanti, iva, ħafna. ħafna. Issa, hawnhekk qed naraw ukoll tlieta, da diġà rajniha. Għandu l-istess sistema imma daħ bl-elettriku. Ekku. Dan bil-gas, għax ovvjament għandek. Ekku. Xejdulhom dawk. In-nobs. In-nobs, in-nobs. U mbagħad da nimmaġina li huwa l-istess sistema za tema. Ma ċarku. Imma ċarku, ovvjament. Hawn minn ħafna jew pjaċiri sajjar biċċa. Issa, u mbagħad hemmhekk jiena mill-ftit li naf jiena hemm l-smoker. Hemm l-smoker. Hija xi ħaġa. Għajdina daqs xejn fuq l-smoker. Mela, l-smoker. L-smoker għandek għal-mettara għanti il-gradilja u għaw taħt inti titfa l-injam, titfa tista' ċarku u għek ma l-smoker u għasabiħ minn juża l-injam. U għax inti l-injama differenti ta' mel pala differenti flikel. U għekku. Issa, jenna t-nara l-materjal tijaw, mux bħal l-oħrajn kolla. Ċeramika. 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 Għalix jitelli ktar kumperat. Iżom miżjet sħana, tifem l-ura. Imma biex nifem, dan mux barbecue normali, ġifiri ma tistax tajt, ħan ix-xidak u noqot naqlet salzet, mux normali. Mux normali, mux li li u li u. Dan huwa smoker, smoker. Xogħol huwa li titfa biċċa laqgħa toqgħod bil-ħin. Jek iddar għandek il-ħin
il-ħin adattat, ovvjament, għax inti tgħid il-ħin adattat għall-ismowlek. Għax huwa sistema li jsajjar bil-mod. Imbagħad joħroġlok il-laħam blad ma tinqal hekk. Perfett, perfett. Ħalib kif jgħidu. Ekku, ekku. U tajjeb ngħidu wkoll li anke daw il-kettle barbecue tista' wkoll tagħmilhom smoker ekku. Ekku dan, mela. Hemm xi aċċessorji. Bħalma bdejna ngħidu, ovvjament ħalli ħin direct, mhux il-fjamma diretta u għandek dik li ngħidulha l-smoker box. L-smoker box, ovvjament, tiddendel b'żewġ ganċijiet għal isfel tuża l-smoking chips daw ikun hemm flavors għalihom differenti u tista' tismokja. Ara, ekkin dilettant, jow, ifim, li anka jek ma tifim li ġasek kut fittex, għandek biex taddizja zmin. Ekkun, issa, għabu kol barbecue sal min mandux daqsek spazju. Tajjeb, bdejna nsemmu dak ta' l-elettriku. Għabu kol daw il-barbecue sbħal. Li najdu l-om il-tabletop, Daniel. Tifri da' letteralment, ara, għandek dal-barbecue għawnek. Ekku, zaħi. Tista' titfaw fuq mejda, U forsi kollu klikel. Eżatt. Madwar mejda tuqdu s-sajru. Tuqdu s-sajru, eżattament, Daniel. Jow, inkella mandek l-spazju u titfaw fil-galleri. Fil-galleri. Eżatt. U ovvjament dan huwa it-supporta bil-barbecue. Għax dan jaħdem sistema tal-batteries u koll ta' fan, iva, jħol batteries u inti għandek sistema ta' fan, qed tifhem u tagħmilek circulation bil-fan u huwa portable. U tal-gas dak u? Le, dan huwa bil-battery operated. Battery pencil operated. Atmas ma jidari. Iva, Daniel, iva. Għom bat hemm it-tabletop suċċess. Eżattament. Kif dejjem ngħidu, għal kull daq samla prezz u dak. Li trid. Imma mbagħad jekk inti għandek l-ispazju u għandek fejn tagħmel xi ħaġa bħal da tista' tmur għal letteralment kċina żgħira. Kċina żgħira. Kif hawnhekk għandek il-barbecue. Ekku. Għom bat għandek jinnaf. Compartments. Għandek il-compartments. Ekku, għandek il-compartments. Utensils, għal-barra, eccetera, eccetera. Għandek il-compartments. Dorna dawra tajba. Ekku. Nispera li l-dak il-ġuvni dejnieħ u għandu ideja iktar ċara jew iktar infix klax u iktar minfix tażel għalli ma barbi jusetmu. Is-sajf it-tajjeb. Ekku li l-kom u